Ejva. Il-famuża le grazzi. Bir-rispett kollu billi bniedem qabad barbecue kbir u mliħ kollu salzet mir-roża u nofsu ma ttikilx, jiena minix id-dazbin. Jiena mhux ħalejt ħassra dak għax billi ħassra dak il-salzet. Jieħabbat jew. Qed nitħaq illa li xi speċifika salzet mir-roża u dak popolari il-wieħed li huwa popolari. Immens. Tiklu ta' malajr, Diffiċli tmur barbecue li ma tarax. Eżatt, tiklu ta' malajr, allura. U ħasra, diridu naqażomu f'moħħna, aħna ħanix id-damp, vera l-ħela mhix sabiħa, all right, nifmuha, imma fl-istess ħin, jekk jiena kiet laqbadna ma' salzet dak it-salzet żejjed, x'solvejt as-saġġ? Inkunu żgħar jgħidulna hawn tant tfal tal-Brażil mejtin bil-ġuħ. Kieku jiena kiltu u dak it-tifel tal-Brażil ma mitx bil-ġuħ, ngħid all right, solvejt ħaġa, ma jekk kiltina dak it-salzet, it-tifel tal-Brażil xorta ma wasalx għandu l-ikel, jiġifieri ma solvejtlu xejn. Waqt li darb'oħra l-ideali huwa li nsajru inqas. Jiġifieri. U inti għax issa aħna ma nistgħux ngħidu smajna sejra barbecue u ħanajdulhom leqda fuq id-dieta. Oh le, mhux hekk qed ngħidu. Imma toqgħod attent, ġifieri inti minflok tuħu sitta tuħu ħanajdu nuħu tnej. Ħalli ma ngħidx nuħu wieħed. Eżatt, jiena pereżempju inkun postijiet bħal xi avvenimenti mur mal-bar, pereżempju ngħidlu jagħmilli fl-ixkun minn daw tas-suġġetta wara d-disa, pereżempju, nieħu wieħed. U għam jgħid, ma dak ma jħaxxinx. Isma, wieħed għetlek tajja, ma tgħidx li kannestru. Mhux hekk. Għaw dil-mentalità li mal-ħelu jħaxxen. Waħad biċċa ħelu. Taħseb illi biċċa ħelu ħaneħxin jien. Mhux ħadħu platt. Ma taħdimx hekk, ix hekk. Eżattament. Jew ikellaw minn iktar gustus, la ħansemmu pereżempju s-sajf, hemm min jgħidlek le jiena pereżempju mhix salzet mir-roża, imma mbagħad taraħ jagħmellek xi muntanja ros. Ġiki, ġifieri l-moderazzjoni, ġinti mhux tiċċaħħad. Avolja kell ħelti, l-abbundanza, l-eżagerazzjoni hija wisq. Għax imbagħad mhux it-salzet biss għandek il-burgers, għandek il-banna, għandek il-naqra sos, għandek il-patata, għandek xi naqra rice salad, għandek il-ġelat. Jien ġobni li semmejt inti Marbek, il-platt. Eżatt. Għax meta inti għandek platt bla ma trid ħatajt isma' jiena isu dak il-platt għamiltlu naqra minn kollox mlejtu. U naf li pereżempju kien biżejjed. Issa tgħid li ħanoqgħod dejjem bil-pinna u bit-tlamar ngħidlek le. L-ewwel qed mhux qed nitkellmu fuq kollox ħelti qed insemmu ikel tal-barbecue. Però l-porzjon kollox. Jiġifieri salzet wieħed ħadd maħxin, biċċa ċikkulata ħadd maħxin f'daqqa huma l-ammonti u x'nagħmlu regolari. Altru jkollok barbecue darba kull ġimagħtejn. Altru xi wieħed kull jumej. Hemm ħafna minn dan l-lob